Meta ndirizza konferenza dwar l-ippjanar tal-artu l-ispazji f'pajjiżna, il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar, Stefan Zrinzozzo Appardi, tkellem dwar l-impenn tal-Gvern li l-ippjanar isir biħsieb u jagħti każ l-aspett ekonomiku, dak soċjali u dak ambjentali. Huwa tkellem fil-kuntest tal-iżvilupp li seħħ f'pajjiżna fl-aħħar snin li jirrifletti żieda kbira fl-attività ekonomika ta' pajjiżna. Il-Ministru qal il-Gvern huwa impenjat li b'sens realistiku u li jirrifletti l-ħtiġijiet ta' pajjiżna, il-Gvern huwa impenjat li jisma' l-proposti ta' kulħadd sabiex jibqa' jsir progress fil-qasam tal-ippjanar f'pajjiżna. Il-konferenza bit-tema Spatial Planning Governors for the 21st Century ġiet organizzata mill-Kamra Maltija għall-Ippjanar, l-Università ta' Malta u l-Kunsill Ewropew għall-Ippjanar tal-Ispazji. Fija saret enfasi wkoll fuq l-importanza ta' pjanar biħsieb, kif ukoll tal-irwol ta' dawk li jippjanaw. Fost it-temi diskussi kien hemm iżjieda fil-popolazzjoni u l-impatt tagħha fuq l-ħtiġijiet tal-iżvilupp u fuq l-ippjanar fil-pajjiż. Il-Ministru Zrinzozzo Appardi semma kif l-Awtorità tal-Ippjanar bħalissa għaddejja b'eżerċizzju sabiex taġġorna l-pjan strateġiku għall-ambjent u għall-iżvilupp li huwa dokument meħtieġ biex ikun hemm analiżi ta' dak li se jkun meħtieġ f'pajjiżna fi żmien li ġej. Żgur li l-okkażjoni ta' dalgħodu kienet opportunità biex naqsmu ftit ħsibijiet kif insaħħu l-proċess tal-ippjanar f'pajjiżna kif ukoll il-rwol importanti li għandhom il-planners billi anke huma jagħtu kontribut biex dan il-proċess immexxuh aktar il qudiem. Żgur li f'pajjiżna għandna diversi sfidi qudiemna u rrid ikunu attenti u kawti kif dawn l-isfidi nindirizzawhom flimkien biex ikollna l-aħjar pjanar possibbli. Min-naħa tagħha il-President tal-Kunsill Ewropew għall-Ippjanar tal-Ispazji, il-Professur Gianni Teskru, faħret l-impenn ta' pajjiżna fis-settur tal-ippjanar.